staġun tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Staġun ġdid. Staġun li ġej mill-sema tiegħek mulej. Għallimni l-kelma tiegħek mulej Qaddis, għatini r-revelazzjoni. Biddilni, trasformani. U għamel minni dak li trid int. Ħankompli nixbaħ lilek Ġesu. Spiritu Santu għahdem fija. Għamel minni dak li trid, Spiritu Qaddis. Kisser minn ġofija kull boundary, kull limitazzjoni. Fejn jiena limitajtek mulej aħfilli. Neħħi kull limitazzjoni minn fuq ħajti, minn fuq moħħi, minn ħsibijieti u mulej jistreċjan illum bil-Spiritu Santu u l-kelma qaddisa tiegħek għall-glorja tiegħek mulej. Halleluja! Amen. Kulħadd jgħid warajja I want more. Come on ejda u fissira minn qalbek I want more. Halleluja! Għal dawk li intom ġodda li tgħid li nhar iktar mhix tkun greedy, qed tkun kif Alla jixtieqek. Alla jixtieqek li inti trid iktar. Eżis aħwa dawn il-messaġġi li titkellem fuqhom tħallihom x'ikunu biss akkumulazzjoni ta' informazzjoni. Don't let these messages that I'm sharing with you just a bunch of information and say, wow, wasn't that beautiful? Kemm kien sabitek l-informazzjoni. Tħallih xi jkun biss hekk. Għamilhom ħajkunu trasformazzjoni fil-ħajja tiegħek u biex inti titrasforma lil dawk ta' madwarek, lil dawk ta' pajjiżek, lil dawk ta' fuq ix-xogħol tiegħek, amen? Halleluja. Għal dawk kollha li forsi jew insew jew ma kontux magħna morru fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5 malajr, kapitlu 4 malajr. Thank you Jesus. L-ewwel Ġwanni 4. Din hija l-iskrittura għal din is-sena, immemorizzawa, arbluha, omoduha. Vers 17 l-ewwel Ġwanni, kapitlu 4, vers 17. Alla huwa mħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. 17. U l-imħabba ssir sħiħa fina meta aħna nqawwi qalbna għal-jum il-ħaq. Għas-saħan sitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Saħan sitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Isimgħu xi tajt fit-translation ta' The Passion Translation bl-Ingliż. Isimgħu xi tajt fit-translation ta' The Passion. Vers 17. Tgħidek. All that Jesus now is, fejn hu Ġesu? Għaw xaħti għaf fejn hu Ġesu? Fejn hu Ġesu? Fejn hu Ġesu? Come on aħwa, fejn huwa Ġesu? Ara, minuta ftit, ħana mda xej dissection ta' teologija lissa. Aħna li namlu fit Trinità, u l-Biblia titkellem fuq Trinità, meta tgħid l-Alla, Missier, l-Ben Spiritu Santu, sa ċertu punt, min ċertu sens dejjem qed tirreferi għall-istess persuna. Però issa meta naqsmuhom hemm passaġġ f'Ġwanni 14 u anke 16 fejn Ġesu jgħidlek li aħna niġu nagħmlu fik, sew jien il-Missier niġu nagħmlu fik. Però ħanamlu aktar naqxej iktar teknika. Imma din just a side note. Illum il-ġurnata inti li għandek fik fil-versenza kelma huwa l-Ispiritu Santu. Issa jekk inti tgħid Alla l-Missier jammar fija, ma jastax m'intix tgħid ħażin u hemm skrittura għaliha. Jekk tgħid li Ġesu huwa fija, m'intix tgħid ħażin għax hemm skrittura għaliha. Imma jekk irridu nkunu iktar tekniċi, essaċ huwa l-Ispirtu tal-Alla li hemm fik, għax Ġesu il-persuna qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tal-Missier fil-ġenna. U minn hemm għandu jiġi, mhux minn ġo sidri ħajħroġ. Amen, ħajoħroġ mill-post il-qaddis fis-sema. Il-Biblia tgħidlek hemmhekk daħal u minn hemm xi darba jerġa' joħroġ. U by the way għadu ma ħareġ. Oh, that's another teaching. Oh, I can jump into that right now. Ma better not. Ġesu bħalissa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron tal-Missier. Jiena nemmen li Ġesu jidher lin-nies u veru nemmen għax ovvjament għax għandu l-abilità li jkun omnipreżenti. Però meta Ġesu ħajoħroġ minn hemm, s'issa l-Bibja tgħidlek fil-Lut kapitlu 9 jgħidlek hemmhekk daħal darba l dejjem. Tafu li għadu għad ma ħareġ.
Għalhekk il-Bibja tgħidlek sallum il-ġurnata li Lewit kapitlu 7 vers 25 li sissa għadu kontinwament jinterċedi għalik għall-Knisja. Taf li għalija bħal sjena għalik u għalija bħal Ġesu qed jitlob għalina. Kontinwament jitlob għalina, jidħol għalina, jinterċedi għalina qudiem il-Missir. Issa mbagħad l-Ispiritu Santu jinterċedi qudiem Alla l-Missir minn ġewwa fina. Romani 8 vers 16 u 17. Sewwa ma l-Ispiritu Santu issa. Però aħna llum qegħdin f'din dinja. Il-ġisem. Hemm realtà oħra skont Efesin 2:6 tgħidlek li aħna tiġa qegħdin miegħu hemm fuq. Isimgħuni, moħħkom hawn. Baxxilu ħarira, brother. Fl-ispirtu m'hemmx distanza. Battu għadi? Fl-ispirtu m'hemmx distanza, ġifieri meta Alla jgħidlek inti qiegħed ħdejja, imma inti qiegħed mal-mara tiegħek fis-soddara, għax fl-ispirtu m'hemmx distanza. Ġifieri verament jiena qiegħed hemm Efesin 2 vers 6 u verament jiena qiegħed hawn. Issa, xtajt l-ewwel Ġwanni 4:17. Tgħidlek li bħalma Ġesu u hemm fejn hu Ġesu? Fuq in-naħa tal-lemin tal-Missir. U minn hemm reġa' ġej, di ħafna il-Kristjani fuq anke jekk ma taqrax Bibbja tkun tafa di. Imma sewwa minn hemm reġa' ġej. Issa kif inhu hemm jiena f'din id-dinja. Mela jiena mhux bħal Ġesu bambin fil-maxtura. Minix Ġesu msallab lanqas. Jiena bħal Ġesu fix-xogħol tiegħu komplut. Oh my God, that's a long. Chew on that along. I'll give you a break. Chew on that. Okay, 2 more. Jiena bħalissa fuq din l-art f'moħħ Alla fir-realtà li Alla jsejjaħ il-verità assoluta ma jbiddilha ħadd. Fil-moħħ Alla, f'moħħ Alla, jiena bħal Ġesu fil-kompletezza in his finished and complete work and in his finished complete person I am now. Jien issa. Issa din moħħna ma jifhimix. Imma verità ma nifhimix. Kemm minnkom verament għandu l-ispirtu tal-Alla fik? Jekk trid tiċċekkja, jekk forsi darba kollok dubju, ħana waħda mis-sintomi kif tkun dunek l-ispirtu tal-Alla kux vera fik jew le, waħda minnhom, mhux unika waħda hija di. Meta tidneb tiddejja jew le? Idejjek idnu? Mela l-ispirtu tal-Alla fik żgur. Għax il-midneb idnu ma jdejqux, il-qaddis idejqhom. Amen? Mela jekk għandek l-ispirtu tal-Alla, inti l-ħażin idejqek. Jekk il-ħażin għadu ma jdejqekx, għadu m'għandek żgur l-ispirtu tal-Alla. Amen? Issa. Apparti li minn aħna minnu ta' Kristu, aħna msejħin biex nelbu id-nub. Mux nittolleraw id-nub, jew noqogħdu nżejlu bih. Aħna msejħin biex nelbu id-nub. Kristu għeleb id-nub. Amen? Aħna bħal Kristu nelbu id-nub. Għax aħna hu ħaġa waħda. Dawn affarijiet li intom tisimgħu ma daw tafkom ma bambastiċi intom. Taf x'inti tajt inti Kristu ħaġa waħda. Imma hija verità. Bl-aktar mod assoluti għal-Bibja. Imma nifhimha fil-karawetta ta' moħħ le. Imma fil-spiritu tiegħi iva. Għax inti bħala Kristjan m'intix imsejjaħ biex tifhem l-Alla b'moħħok imma biex taraf l-Alla b'qalbek. Għalhekk daw il-misteri huma bluwa għad-dinja. Imma huma glorja u salvazzjoni għall-Kristjan. Qed tifhmu? Mela jiena u inti l-Iskrittura tgħid bħal dak kollu li Ġesu hu, all that Jesus now is, kulħadd jgħidha, dak kollu li Ġesu hu issa jien hu issa. Oh boy, that damages your mind big time. But it's not of the mind. It's of the Spirit. Qed tifhmu? Itlob l-Ispiritu Santu.
Stretchjani. Come on, say it. Holy Spirit, stretch me. Give me revelation, Lord. Mela, dik hija l-verità. Issa, bdejna nitkellmu li l-ewwel ħaġa li Ġesu x'kienet? Iżajja 9, 5 u 6. Għandek Luqa kapitlu 1. Ħajdilkom iskritturi eżattament ir-referenzi għal min forsi mmissjom, però min immissjawhom tistgħu tmorru tarawhom kollha fuq il-YouTube. Għandkom Luqa 9 vers 35, Luqa 3 vers 21 u 22. X'jgħid? X'inhi l-ewwel revelazzjoni li Alla ta' fuq ibnu? Qedtilkom li huwa ibnu. Li huwa ibnu. Kulħadd jgħidha Ġesu huwa l-ibn Alla. Taħarbux. Ejt, jiena ma nemminx Ġesu huwa l-ibn Alla. Għaliex ma bdejtunix? Għaliex ma bdejtunix? Għax il-Bibja tgħidlek, jekk għandek l-Ispirtu tal-Alla fik, ma tistax tgħid li Ġesu mhux l-ibn Alla. U jekk ikollok biss l-Ispirtu tal-Alla fik, tista' tgħid li Ġesu huwa l-ibn Alla. Huwa eżerċizzju ċar. Sib wieħed reliġjuż. Wieħed bħal kull rispett Musulman. Ma m'għandu l-ebda problema jgħidlek li Ġesu huwa raġel tajjeb. Temmen li Ġesu huwa l-ibn Alla? Le. Ma jistax. Għax hija revelazzjoni mogħtija lil business tas-saltna. X'kienet ir-revelazzjoni li Pietru ħareġ biha li jirrevelalu l-Missija? Li Ġesu kien profeta tajjeb? Li Ġesu kien raġel tajjeb? Li Ġesu kien l-ibn Alla l-ħaj? Il-Messija. U għalhekk Ġesu qallu imbidek jinġbu. Għax dak li għadek kifet mhux minnek ġejja, ma ġejja b'revelazzjoni minn il-Missija. Issa simgħuni. Mela bħalma Ġesu hu, ta' kollu li Ġesu hu, jien hekk bħalu diġà f'din id-dinja. Mela issa t-tieni revelazzjoni li naraw, mela dak li Ġesu huwa l-ewwel ħaġa huwa ibn Alla. U by the way, għal dawk li forsi apparti li issa ħnu opportunità biex inħeġġiġkom biex tagħmlu l-kors Christology, meta jiena u inti ngħidu Ġesu huwa l-ibn Alla, mhuwiex l-istess ħaġa bħal meta ngħid Ġesu huwa ibni. Fit-teoloġija Ġesu huwa l-ibn Alla tfisser Ġesu daqs Alla, Ġesu huwa Alla. U għalhekk illu tridu jħaġruh. Għalhekk qedtilkom fil-lezzjoni ta' qabel li jekk intom tgħidulhom jiena raġel tajjeb, tgħaddi. Jien taf kemm tintaqgħu ma' nies, jien taf kemm raġel tajjeb hu. Taġobni waħda klassika. Għalk li mara ta' waħed għalk li raġel tiegħi raġel tajjeb ta'. Għalk li għandu daqsxejn għalk li jmur il-bar jixrob u jidaj. Le dak raġel tajjeb. U jiena tira tajjeb għal ħruq. Sewwa u vera. Issa jiena u inti meta jgħidulek inti raġel tajjeb tuħux għalik. Imma mhux qed jagħmlulek favur. Jiena u inti jekk aħna vera ta' Kristu mhux raġel tajjeb jiena u inti. Jiena u inti nies qaddisa maqtuwajna għal Alla, maħluqa fix-xbija tal-Alla u jiena bħal Kristu. Għal dawk li forsi diġà qed tħossukom naqa' komodi fuq is-sit, meta tajt diġà ta' ħafna drabi imma rrid indaħħalilkom f'moħħkom ħafna, mhux moħħkom fl-ispirtu. Meta l-fatt li inti tgħid li jien Kristjan, diġà tgħid hekk jien bħal Kristu. Għedtilkom ftit ilu għedtilkom jekk inti tgħid xi ħadd jiena Kristjan, ħafna min-nies mhux ħajkollhom problema għax draw jisimgħu dik il-kelma. Anke ħafna minnkom m'għandkomx problema tgħidu li jien Kristjan, imma issa għejda b'konvinzjoni jiena bħal Kristu, għejda b'konvinzjoni. Come on, għejda! Jien bħal Kristu. Il-kelma Kristjan infissa tiġa titfisser hekk. Qed tifhmu? Jien bħal Kristu. Għedtilkom u ċalenġajtkom meta tintaqa' ma' ġaħat.
Jgħidulkom intom x'reliġjon intom? Maħniex reliġjon. Jiena bħal Kristu. Sewwa? Tkellimna u għad iridu nitkellmu iktar issa fuq l-aġir bħalma tgħidilna fl-ewwel Ġwanni 2:6. Edna versita tgħidlek min jgħid li qiegħed jammar fih, ġifieri min jammar fi Kristu, jeħtieġ li hu jgħix kif jgħix hu stess. Mela jiena u inti rridu ngħixu bħalma jgħix Kristu. Kif jgħix Kristu? Issa dik irridu nistudjaw iktar, imma llum ħanibdew bl-ewwel pass. Għax ma ngħid dan l-ewwel pass ma tibda l-ebda, ma tista' tagħmel l-ebda pass ieħor. Ħanfakkarkom x'għedt affarijiet li forsi xud minnkom ma kondux hawnhekk għalihom. Number 1, Ġesu ġie persekwitat għax huwa ben Alla. Mhux huwa xi raġel tajjeb. U laqas għax huwa profeta. Mela inti llum tiġi persekwitat għax inti ben Alla. Ġesu ma operax isimgħuni. Għalhekk isimgħu ara kemm għandna Kristjani, well-meaning ma fjakki. Reċenti pereżempju xatt għalli pastor, għalli jiena nemmen f'Ġesu u nħobb il-Kristu għandi ġuħ għall-mulej, għalli ma tiġix tgħidli mirakli ta' għalli għandi diffikultà nemmen fil-mirakli. Mela issa m'għadekx bħal Kristu inti. Anzi, apparti li m'għadekx inti bħal Kristu inti niżżajt il-Kristu. Daw l-affarijiet huma in-normal għan-nies li huma bħal Kristu. Meta int għandek Kristjani jgħiduli għax jiena tini just enough, tini nitlob u mhux problema, jiena ara pastor nitlob, imma fil-każ ipritk inti, jitlob fuq in-nies inti. Għandi Kristjani iħobbu l-mulej ma jekk ngħidulhom ejjew mejja nkeċċeċet, lex biża. Biża. Inti suppost bħal Kristu da. Tibqax tgħid max biża għax ix-xitan qed jisimek u lilek ħajġi attakka mhux lili. Għax bħalma l-fidi tat-tira l-Alla, il-biża tat-tira d-demonju. Il-kelma max biża għax jiena nibża mid-devil, tibqax tgħidha. Għax iktar ħassir kalamita tiegħu. Amen. Amen. Toqgħodx tgħid tibża. Il-kelma tibża tgħidix. L-unika biża li inti u jien għandna jkollna huwa il-biża tal-Alla. Dik iva. Il-biża tal-Alla, ma l-biża tal-Alla mhux għax nitwerwer minnu, jiġifieri nżomm mill-Alla fi stima għolja. Amen. U jekk vera żommu fi stima għolja, mela toqgħodx targumenta għamel dak li jgħidlek, full stop. Xipija għadek ma tqajġ miegħu. Sewwa, halleluja. Mela, Ġesu keċċa xjaten għax kien ben Alla. Ben Alla. Għalhekk ix-xjaten meta kienu joħorġu u Ġesu kien ikeċċihom, ma kienx jgħidulu aħna nafu min inti l-profeta. Aħna nafu min inti raġel tajjeb minn Nazaret. Le, aħna nafu min inti. Inti li bent Alla l-ħaj. Mela l-awtorità li Ġesu eżerċita fuq id-demonji, fuq is-saltan tal-lamiet, għax kien ben Alla. Isimgħuni aħwa moħkma. Ir-revelazzjonijiet. Meta jiena llum għamilt ningrazzja l-mulej mhux dejjem ikolli dal-privileġġ għax texkel minn qalaw affarijiet. Jiena I amaze myself how busy I am. Però toqgħodux titħassruni. I love what I do. Halleluja. U tibżax nistriħi film nara, nistriħi norqod, anzi, I'm very blessed, norqod m'għandix problema, Nikol m'għandix problema għalkemm bħalissa ħaxix u frott, Nikol. U verament I am enjoying it, actually, believe it or not. Veru hemm grazzja vera speċjali fuqi bħalissa. Lik qatt ma ħassejt grazzja f'rim żmien ta' saw, daqs kemm qed iħossu sa. Xud minnkom għamiltu 21 ġurnata, prosit, halleluja. Jiena u xogħol oħra, u minn idejhom kon ħankomplu sa 16 da, ħankunu għamilna 40 jum. Tħossokx ħażin jekk m'intix tagħmilha, it's not a problem. Però il-grazzja li nħoss fija hija verament tal-bliħ. Ħafna jgħidu li passer, kemm inti biżi. U jiena naf jiena biżi, ma nħossniex hija xi ħaġa taqla. Anzi, nixtieq ikoll iktar ħin ħanagħmel iktar. I don't feel
mhix toqla li nagħmel dak li bil-grazzja tal-Alla nagħmel. Sewwa, imma meta aħna għandna Kristjani jgħidulek le ħin dak inħallek fidej l-evanġelist, jew dak inħallek fidej fil-pastor, jew dak inħallek fidej l-apostlu. Min jagħmel ix-xogħol tal-Alla mhuwiex għax l-ebda wieħed minn dawk. Inti dak ix-xogħol tagħmlu għax inti ibben Alla. Ir-revelazzjonijiet li inti tirċivi mill-Ispirtu Santu tirċivihom u Alla jiddepożithom fik mhux għax inti evanġelist, laqqas għax għamilt il-Bible College, għalkemm il-Bible College jgħinik, laqqas għax inti tiġi l-fellowship imma l-fellowship tiġi għax huwa d-dmir tiegħek, laqqas għax inti jenna fis-sum dak kollu tajjeb u ħajjejnek fil-maturità tiegħek fi Kristu. Imma inti r-revelazzjoni tirċivha mhux inti sempliċement imwieled minn Alla. Ibben Alla l-ħaj. Kemm minkom kuljum tamxu b'dir-revelazzjoni jiena ibben Alla l-ħaj. Kull filgħodu jiena ma' tfal tiegħi niddikjara grazzi mulej jien ibben Alla l-ħaj. I'm a child, I'm a son of the most high God. The spirit of the living God, l-spiritu tal-ibben Alla l-ħaj jammar fija. L-istess spiritu li għajjem lil Kristu minn bejn li wid jammar fija. Dawn huma affarijiet li jiena ngħidhom għax Ġesu qalhom. Dak li għal Ġesu jien ngħidu fuqi, għax jien hu bħalma hu fid-sema jiena f'din dinja. Inti klimek fuqek innifsek li tkun x'qal Kristu fuqu. Ħana ġanejda dik. Klimek fuqek innifsek għandu jkun x'qal Ġesu fuq innifsu. Mibgħut minn Alla, ibben Alla, midlub bl-Ispirtu Santu, nagħmel l-opri tal-Alla, xejn mhu impossibbli għal Alla. Dawn huma klimek għax int fih. Halleluja! Gloria al Ġesu. Gloria al Mole. Halleluja. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Xaħat bħalissa għandek uġieħ taħt ir-ribcage tiegħek. Xaħat għandu uġieħ taħt il-kustilji tiegħek. Minu dak il-persuna? Xaħat għandu uġieħ taħt il-kustilji. Olli dejk, tistħix. Minu dik il-persuna li għandek uġieħ taħt il-kustilji. Minu dik il-persuna, bla bistħija, tistħix. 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 Minu dik il-persuna għandek uġieħ hawnhekk din l-erja. Din l-erja hawnhekk ximkien taħt il-kustilji. Minu dik il-persuna olli dejk. Tistħix, tistħix. I could be missing it, pero I doubt it. I doubt it if I'm missing it. Għax ħafna drabi, kważi għalja dejjem. Jow ikunu għaw, jow kalla jistħu jgħiduli. Kemm hawn minnkom għandkom uġieħ x'imkien fil-erja tal-istonku ta' żaqkom għannara fejn hawn xi ħadd. Int? Fuq taħt il-kussilli fuq wara. Inti sister, fej. Fej sister, għajdli, kellem lili. Ġifieri inti dik il-persuna. Fejn hija ġejli? Mux taħt il-konsilji, għamek, uġieħ taħt il-konsilji ġi. Jow konsilji tijak għawara. Mux ma t-nizlux għaw, Help me, people, jaħasra. Ina fejt norik, jett norik għaw. Mux għawet norik, inti mux għawet torini. Jett nara sew. Sewa, s-senet l-għak, oraj, taħt il-konsilji li la. Issa, inti għandek jem. Min iktar? Min dak li għalli deħ li oħra? Fej, bradna. Fej, ħanara għolina? Ok, ma l-inti u koll istessa unik. Tajjeb. Trid fi? Tridu jmur dak l-ġieħ? Għaddi tridu jmur dak l-ġieħ? Dak l-ġieħ tijak imma huwa relatat ma ċaħġa oħra. Tijak inti għandek nervi relatati mal-ġieħ tijak. Nervi li jgħati għalek għandek dak l-ġieħ. Dak l-ġieħ tiġu kawzat xaħġa oħra li jem fil-ħajja tijak. U li l-ek iġġorra. Vera? Vera? Vera. Għad iġġorra. Għabad il-mikrofon, brother. Ma inti dak l-ġieħ li għandek inti, hemm xi ħaġa oħra tirrilisja fil-ħajja tiegħek. Brother, inti dak li inti temmen l-Alla liħ, inti trid tagħtih fidej Alla. Trust God. It's making you sick.
relax, brother. You have to be relaxed. Meta jiena u inti timxu bħal Kristu, Kristu ma kienx nervous. Ma kienx anzjus. Dan l-istess xi ħaġa li għandha relatata ma' inti, sister. Grazzi Ġesu. U ila takkumula dak li tinħoss ispirtu tiegħi fuqek. Titfiq issa? Titfiq? Poġġi dek. Titfiq int? Inti les li mula jgħidu diħan ħalliha fidek, mhix ħan inkwiet aktar, x'qed tinkwiet. Naf li kellimtni fuq xi ħaġa riċenti inti, imma ngħidlek dil-kelma. Toqgħodx tkun anzjuż. Anxiety, l-ansjetà tmardek aħwa. L-ansjetà tmardek, m'hemm bżonn tmur tuħu drogi biex timrat. Għas hemm bżonn toħroġ barra minn frix. Jekk inti tgħix tinkwieta, timrat. Jekk inti qed tafda lil-mulej, jekk inti qed tagħmel il-mulej qabdek xi ħaġa u qed tagħmilha, afdah. Għatja lill-mulej. Poġġi dek fuq hemm, poġġi dek brother. Għajdi talba warajja. F'isem Ġesu Kristu, nikmanda dal-uġije minn taħt il-kustilji biex jitlaq issa stess. Uġi jitlaq. Ansjeta itlaq. F'isem Ġesu Kristu, nirċievi l-fejqan issa stess. Bil-qawwa tiegħek Ġesu. Igglorifika ismek fil-ħajja tiegħi u grazzi tal-fejqan issa stess. Jiena infejjaq. F'isem Ġesu Kristu. Grazzi mulej. Talaq. Ħunis il-qawwi ġewwa. Ħunis qawwi. Xi ħadd meta tuħu nifs emma silet juġak madwar darek kollu. Ma dik il-persuna għandek ma silet juġak madwar darek kollu. Dik il-persuna meta tuħu nifs intom it-tnej. X'għamiltu biss nafu xulxin ja. Mela poġġi dek fuq dara u inti fuq daru. Mela, ħan ikkonferma l-ewwel li ħassejt hija li meta tuħu nifs tħoss weġġa ma' l-muskolu ta' darek u ħassej fl-ispirtu ta' anzi propja rajta għax kultant nisma' xi kultant nara. Rajt il-muskolu ta' madwar ix-xewka, se ma nifhimx medikament, imma l-istampa kif nifhimha jiena. Rajt uġie madwar ix-xewka. Ma naħa waħda minnhom speċjalment. Dak inti vera, brother? Vera? Vera? Ejt vera. Jekku vera. Vera, vera. Inti sistej. Ok, mela ħan jitolbu issa stess, jitolbu għalija. Jitolbu għalija. Fissem Ġesu Kristu. Nikmandaw dak il-muskolu ma' xewka tad-dar biex jifiq issa stess. Fissem Ġesu Kristu kull inflammazzjoni titlaq minn dar Jennifer u r-raġel tagħha issa stess fissem Ġesu Kristu. Nirrilisja l-qawwa tiegħek mulej, nirrilisja l-fejqan tiegħek mulej u niddikjara li permezz tal-ġrieħi ta' Ġesu Kristu Jennifer u Melvin u manfejqa f'isem Ġesu Kristu. Muskolu kun infejjaq. Qed narak lilek Melvin li meta kont fuq ix-xogħol bdejt terfa' xi affarijiet u ġbid dak il-muskolu. Ma nafx hekk hux vera din fuqek? Vera? Iva? Amen. Thank God. Grazzi mulej għaddis. Halleluja. Irrid norik kif terfa. La vera, irrid norik kif terfa. Kif qed terfa ħażin. Terfa ħażin, kif terfa qod attejn. Amen. Iċċekkja waħda darek issa, iċċekkja waħda, ara kif mar. Inti suppost infejja issa stess,
Inti sister ċekja. Ħu nifs għawil ġewwa? Xej! Tella kollu kon. Vera, gloria għal Ġesu. ċekja inti, brother, hi. Grazzjawk mulej. ċekja inti, bro. Xaħat għandu ġi hawnhekk. Għandu ġi ħissa. Biex intom tkunu tafu kif nkun nafdaw l-affarijiet. Xi kultant ikolli tliet affarijiet, jew stampa, jew kelma, jew weġġa. F'parti ta' ġismi li nkun naf li mhux weġġa tiegħi, il-mulej qed jindika li weġġa x'imkien jew xi marda x'imkien jew xi ħaġa x'imkien f'xi ħadd ieħor. It's like x'għidulu daw. It's like prophetic le ma nafx jgħidulu, hemm isem partikolari ma. Minnu dak għandu ġi hawnhekk, u ġi hawn mal-ġo. Aw. Minnu dak il-persuna li għandek u ġi mal-ġo hawnhekk. Hawnhekk din l-erja aw. Dil-persuna minnu? Oli dejk. Ħalli nkompli nipiritka. Oli dejk issa malajr. Grazzi Ġesu, għaw xaħat qed juġak hawn. Il-ġos, min qed juġak il-ġos? Xaħat juġak il-ġos? Oli dejk tistħix, għax tistħi. Jew kienet juġak, min kienet juġak il-ġo dal-aħħar, speċjalment dil-ġimgħa. Għaw xaħat kienet juġak il-ġos. Inti sister? Illum kienet juġak imma llum? Illum meta kienet juġak iktar? L-aħħar. Dil-ġimgħa kienet juġak. U hawnhekk fejn nindikalek jiena? Eżatt, Poġġi jdejk. Ilu juġak. Orri, mela poġġi jdejk. Ħalli l-mulej fejn kompletament. Ħalleluja, mulej għaddis f'isem Ġesu Kristu dik l-inflammazzjoni li inti indikajt li il-weġġar fil-ġo f'isem Ġesu Kristu jitlaq. Grazzi, mulej qed nara li hemm inflammazzjoni hemm wara f'isem Ġesu Kristu titlaq issa stess. Ġoż ħanek kunu infejqa f'isem Ġesu Kristu. U terġax tiġi. B'awtorità dik mandak ma tistax terġa' tiġi. Grazzi mulej tal-fejqan, tal-qawwa tiegħek qed taħdem fija issa stess f'isem Ġesu Kristu. Amen, ħankompli għax nispiċċa ma nipredikax iktar. Imma ovvjament jiena yieldit ħalli l-Ispiritu Santu jopera vija fejn trid, fejn trid il-mulej. Mela, morru issa fil-ktieb ta' fejn marru. Alleluja. Kemm minnkom il-preżenza tal-mulej qed tħossuha hawnhekk? Qed tħossuha preżenza tal- Aw il-preżenza tal qed inħossha vera, mhux dejjem inħossha dak ma jfissirx mhux kun hawn, imma drabi kun hemm drabi fejn inħossha fuq ġismi. Alleluja. Dak għax l-anġlu jkun qed imisni. Jekk jogħġbok Thank you. Nispera jgħidaw mhux jgħidaw. Halleluja. Halleluja. Grazzi mulejta li tibat l-anġli tijak, kull qaddija tijak. Għaxum ma jedin Alla l-mulej jibat l-anġli tijaw biex jimministraw l-dawk li huma l-werrita ta' salvazzjoni. Amen. Grazzi mulej. Mela, waqt li jina winti imsejħin u liet, kif għandek għaw, għarajt bin? Kif mar? Għed xoss il-nifs sew, ma stajx tuħu nifs l-ewel? Sew? Imma l-ġiħ tala issa. Tala l-ġiħ? Gloria Mar. Gloria l-mulej, vera. Grazzi Ġesu, halleluja. Gloria l-mulej. Brother, inta u għiex bin? Kif jitħassar? Raj differenza? Tara differenza? Gloria l-mulej. Amen. Mela, halleluja. Ġwanni 16, morru malaj. Ġwanni 16. Kulħat jgħid warajja Ġesu. Għand il-ġuħ, għatini iktar. Ġwanni 16. Ġwanni 16. Thank you, Lord. Vers 23. Xaħat li jibbati bil-migranja, il-muleti fejqek bil-migranja sa stess. Xaħat li jibbati bil-migranja, minnu ġuħ taras, fissem Ġesu Kristu hu autorita mulej għaddis minn dik il-persuna li dbati mill-migranja, fizem Ġesu Kristu jikmandak biex titla' issa stess. Grazzi mulej, nirrilisja l-fejqan tijak fuq dik il-persuna, fuq il-loħtu. Halleluja, gloria jek mulej. 16, malaj. Grazzi mulej Ġesu. Mela. 13.
23. Sorry, hawnhekk fluqa, jadi, x'inhi nagħmel. Skużawni. Sibtuha Ġwanni 23? Ġwanni 16:23. Okay, mela 18, 22. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni tassew ngħidilkom kull ma titolbu lill-Missier f'ismi għadihulkom. Sa issa ma tlabtuni xejn f'ismi, itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Jiġifieri Ġesu qed jgħid bħalma jiena nitlob il-Missier, illum hemm bżonn iktar titolbu messaġġ lili bħal speċi fis-sens Ġesu għamelek, Ġesu għamelek, Ġesu għamelek. Issa inti tista' topera bħal Ġesu fuq din id-dinja u titlob f'ismu mal-ewwel. Qed tifhmu dik ġiet tallimnija rigward fuq l-awtorità tal-kreden. Meta jiena nopera fuq din id-dinja bħala ambaxxur ta' Kristu, bħal wieħed li jiġbaħ Kristu, jiena nopera fuq din id-dinja bħal wieħed bħal Kristu. Għalhekk fis-sem Ġesu Kristu. Fisa mhux biss għax jiena ngħid is-sentenza u fl-aħħar ngħid in Jesus name ta'. All right, ejda in Jesus name. Sewwa, imma li inti verament konxju li inti topera bħal Kristu fuq din id-dinja. Amen. Halleluja. Għalhekk inti m'hemm bżonn tagħmel ħafna talb għax inti qed topera bħal Kristu fuq din id-dinja. L-għadu jattakkak mhux għax int tiġi River of Love, għax int bħal Kristu. Għalhekk jattakkak l-għadu. Imma tista' telbu u tafġu bħal Kristu. Amen. Il-verità. Amen. Toħx gergera xat jattakkani l-għadu, għafġu bħal bam il-Kristu. Għandek, ent l-istess DNA tiegħu hi għandek l-istess DNA ta' Kristu. U mhux Gordon Ġoman xi għala di, għali, u stess għala. Ħanna rikom skrittura, di mhux għadha fuq il-noti tiegħi ta' ma marru warawha. Morru waraw fit-tieni Pietru malajr, għax dinja tantija tajba, ġieli semmejtilkom f'daw it-talim. U hemm bżonn taqbdu afferma highlight jawa u please omoduha għax ħanejdilkom aħwa. Ma jfissirx li kull Kristjan li tafu, ma jfissirx li kull well-meaning pastor li tafu jaf dak li tafu intom. U jafu dak li tisbawaw. U f'esperjenza tiegħi hemm nies li huma well-meaning u hemm nies li huma pastors, u ovvjament mhux ħansemmihom għax jiena m'għandi l-ebda interess noqgħod inmaqdar il-pastors, imma biex kunu tafu li ħafna affarijiet li huma bażiċi għalihom huwa rivelazzjoni kbira għax ma jarawix. Bħal mettilkom il-ġimgħa stess. Meta kien hemm pastor partikolari, għalli isma' għalli smajt pastor partikolari li jiena nirrispetta. Nadura biss il-Kristu, ma nirrispettah tal-pastor. U għalli daqqa għalhekk, qedlu qalbi dak mhux il-pastor għala ta' għandak Ġesu għala. Għalli fej! Ma ta' rejtu ħanek xef il-ħuna hawnhekk fin-nofs. Mhux ħansamek bisbej. Imma da għawli hawnhekk. Meta ġi River of Love? Ġi minn knisja, mhux ħammaqdara u l-bulej beriku. Sewwa. Imma wara kemm il-sena brada Kristjan? Wara 11 sena Kristjan. Jekk kun qrajt il-Bibja taf kemm darba tkun għaddejta di. U meta qalli isma', qalli mintom veru qatlu qalbi la jiena la aħna Ġesu qala dik. Qalli fejn nara. Praise God, semna l-għalli jek, għalli ħanara. 10. X'qabel ma rajiex minn dira. Aħwa, na mhux binsult. Għalhekk bdejna din is-sena. Tiftakar ma tettilkom neħħu il-kaver. Nispera ħadd minnkom ma ġejt poġġejtu lura. Neħħi il-kaver. Għax ħafna well-meaning, u ovvjament jekk għandhom il-Kristu salvati, jekk verament, imma għandhom ħafna kavers, għandhom ħafna latijiet, għandhom ħafna boundaries. U jiena tiġettilkom, imtilkom dikjarazzjoni xi ġimgħa ilu. Jiena m'iniex evangeliku, jien m'iniex pentekostali, jien m'iniex karizmatiku, nieħu tajjeb ta' dak kollu, ma marrid inkun l-ebda wieħed minnhom. Jirid inkun Kristu fuq din id-dinja. Hekk Kristu jridek, Kristu hekk iridek. Issa, għal dawk li forsi ma smajtux u għadkom ma fimtux u bħalissa tħarsu li għablikraħ, issa, nispera mux tħares li għablikraħ għaxen tikraħ. Sawa, dikum bat problemati. Ema, le, mux,
Mux għaddejnkom għax ħadda ħadas li da, ma forsi għabġa ħadbu l-YouTube għet ħadas li brekka bħassa. Imma, Ġesu ma għalekx min jimxi warajja jkun evangeliku, la kattolku, la protestant, min jimxi warajja ħajkun bħali, ħajixbaħ lili, bħal malla l-bissir bat lili, jina ħanibatek eżattament kif batni l-missir, bħala jben, tixbaħ lili. Kristu jirrefletti l-missir u jina nirrefletti l-Kristu. Imma believe it or not, dik il-frażi biss tiġajja għallu xpata laħam għal ħafna kristjani. Issa jekk inti ma jkollokx revelazzjoni tagħha di, qatt m'inti ħatejxa u qatt ma għandha esperjenza. Aċċetta bħala verità assoluta. Edha ċara bil-aħmar, jew infatti jekk xi bebji bil-aħmar. Edha ċara bil-black on white. Aċċetta, neħħi il-boundaries kollha, neħħi l-limitazzjoni tgħid akkejt, il-bibjek tgħid, full stop, that's it. Sajħa minha. Il-moment li tibda temminha, tibda timxi fir-revelazzjoni tagħha. Iqaf argumenta mal-bibja. Ma di mhux veru kula kif jista' jkun tajda, kif jista' jkun la. Indunajt li meta argumentajt mal-bibja l-bibja ma tbidlitx. That's the problem, aħna u intom dak għadda rridu naslu għal dik it-talin. Tiġa semmejta ħarira l-erba li għaddew ma rridu nagħmlu stejk kbira fuq għadi. Mela, l-ewwel Pietru konna hu, it-tieni Pietru, morru it-tieni Pietru. Ħannikom xi ħaġa li ħafna minnkom ma rajtuhiex. Żgur. Ejlu mulej orini, dak li jiena qatt ma rajt. Trid tkun trid tara. Tkun trid tara. It-tieni Pietru ħanaqraħilkom bl-Ingliż skont the Passion Translation. Mela. It begins with faith. Mela fsejt. It-tieni Pietru kapitlu 1. Vers, għanżan naqraħħa bil-King James, għaxet titlifni di. Fit-tieni Pietru kapitlu 1 minn vers 4 simgħu għadi. Vers 3, is-seta tiegħu, mhux is-seta ta' ħadd iktar, jew is-seta tal-bniedem, ovvjament, hello. Is-seta tiegħu, is-seta ġifieri ta' Alla, tatna dak kollu li hu meħtieġ għal ħajja. Dak kollu li kollu. Itjieba billi għarfitna lil dak li sejħiltna. Għarfitna lil dak li sejħilna. Għal glorja u għal qawwa tiegħu nifsu. Bis-saħħa ta' din il-qawwa li huwa tagħna l-eżes u l-akbar ġid li kien wedna biex bih wara li nkunu ħlisna mit-taħsil ta' din id-dinja, ħtija tal-ġibdiet ħażina, nissibħu u ħafna minnkom ma tidux taqrawha. Wix vera. Ma xiex nissibħu. You see, that is not the type of Christianity many people are hearing about. Hija reali, 100%. Aħna jina u inti, aħna ħrabna t-taħsir ta' din dinja fil-spiritu qed ngħidlek. Mhux fil-ġisem, fil-spiritu. U aħna fl-ispiritu tiġà qed nieħdu sem minn natura d'Alla. Mhux minn natura ta' raġel tajjeb ta'. Tiġà meta Alla qallek inti ben Alla, ma jfissirx li samlek raġel tajjeb. Alla għamlek bħalu. Ara ħanejdek, please ħanejd żewġ punti. U di tinsuhomx għal tul ħajtek jekk tikber fir-revelazzjoni ta' Kristu.
U ta' minnu Kristu fik u ta' minn inti fi Kristu. Kemm minnkom tridu tikbru x'għamel verament fir-revelazzjoni tal. Number one. Kull ħaġa li inti tikkonsidra bħala verità, kull ħaġa tiżżomm f'moħħok di. Li Ġesu ġi biex jifdil l-umanità u l-kreazzjoni kollha lura lejn il-pjan oriġinali tal-kreazzjoni tal-Alla kif kienet. Please dik daħħala fil-pedamenti u fil-kurturi kollha ta' moħħok. Meta Ġesu ġi biex jifdina, jixtrina, jaħlisna, salvana. Ġi mhux biex jagħmilna nies tajba. Ġi biex jerġa' mill-inqas irid ngħid. Ġi biex jagħmilna bħal ma kien l-original plan, il-pjan oriġinali mill-bidu tal-Alla. Issa jekk inti ma tħossix, ma tarajiex, u whatever, il-problema mhijiex tal-Alla. Jiena u int Ġesu ġi, Kolossin kapitlu 1 vers 16 sa 17, Ġesu ġi biex jifdi kollox lura malla. Issa jiena u inti nafu li n-natura tal-uman ma taqgħodx fil-preżenza tal-Alla. Dak kollu li huwa tal-bni ma joqgħodx fil-preżenza tal-Alla. Allura bil-fors kollu jagħmlu bħalek biex inti tkun tista' toqgħod ħdejh. U bil-fors kollu jagħmlek bħalu biex hu jistammar fik għax hu jifqak. This is not Christianity. This is Christ-likeness on earth. Kemm minnkom tħossu naqa' stretching il-lejla? Għaw tħossu naqa' stretching? Welcome to stretching class. Amen? Għalhekk meta jaħasra ħafna minnkom tmorru lura lejn idoletrija. Pastor l-istatwi kollha kissirthom iġ-ġoddar. Dik mhix dik ma naqbilx magħha sewwa jiena. Imma dik inti tista' tkun kissirt l-istatwa, imma l-idoletrija daġa qalbek. Għaw ħafna Kristjani li għandhom idoletrija, ma domx jadoraw statwa, issa jadoraw politikant. Ma jadorax għax imorru qudiem jekk ta' jadoraw. Don't touch this. Il-mara tiegħi Alla juża ħafna fil-ħolm u fil-viżjonijiet. Għandha don li Alla juża ħafna fi għadi. U dil-ġimgħa anke kelmet xi jaħwa fuq xi lbies li rathom libsin fil-ħolm. Xut minnhom bla lbies. Però riċenti rat xi jaħwu oħrajn li għandhom il-bis tajjeb imma bla ras. How nice. Waħda mill-affarijiet li l-mulejorija hija l-kondizzjoni ta' xi wħud fil-Knisja huma xorta idolatri. Hemm idolatrija. Aħwa, jiena u inti mhux biss niġu l-fellowship da. Jekk kien bis-serjetà ta' Kristu. Jiena u inti suppost bħal Kristu fid-din id-dinja. Mhux ġest nagħmel id-dmir tiegħi tas-sibt jew id-dmir tiegħi tal-erba' jew id-dmir tiegħi tal-ħadd. Imma mbagħad tgħidx kelli il-politika ħallija barra. Le, jiena kollox irrid ninvadi bl-ispirtu tal-Alla kollox. Xejn mu tiegħi u xejn mu tiegħek. Kollox huwa tal-Alla bid-dritt ta' kreazzjoni u bid-dritt ta' fidwa. Laqqas int minti tiegħek. Int ma għamilx lilek innifsek u int ma salvax lilek innifsek. Għalhekk inti jiena u inti m'għandniex sej fuq x'naħsbu. Għalhekk ħajjallhom saqsini għalli pastor, batli hawnhekk ħarfes xi kalliet oħrajn. Amen. Batli stampa sabiħa ta' tatu u vera sabiħa. Għax inħobb ħafna l-arti u napprezza l-arti. Sewwa, meta ġħati li pastor ma nista' nagħmel kolli xi kwadru ta' xi jinnaf Marija u Giuseppe. L-arti
sagra toġobni, m'għandi xejn kontra l-art. Jekk tibda tadura, int ħadmu l-infern. Imma ħalli ma niżvijjax. Daħija bat li tatuek sabiħa ta' Ġesu msallapek u li tek toħroġ qisu minn idejk jekk vera sabiħa, vera lussu. Għalli passer għalli għandi tentazzjoni nagħmilha di. Nifhem għax jekk inti tkun tħobb it-tatu, għajkollok dik it-tentazzjoni. Imma inti bħal Kristu. Kristu jagħmel it-tatus. Issa għal dawk li għamiltuh jew hemm minn għal miraklu biex jitħassar, jew kella aċċettaħ Alla mhux ħajħallok l-infern għax għamilt tatu. Però ħanejlek issa tuħdu ġoliku. Għandi problema. Jekk tgħid li inta Kristu u għadek ta' Kristu tagħmel it-tatus. Something is absolutely, and say what the blessed you want, something is not right. Do I love you? Oh, of course. And so does God. Saqsajtu l-Alla li l-propieta tiegħu tistax tħammiġielu. Għassa fejna fjena ġismek ma toxtijak. Ta' fejna fjena ġismek huwa ta' Kristu. Mela nsejt. Pastor, ħanaqgħu fil-legalizmu. Għalija mhux legalizmu, għax jiena llum għandi revelazzjoni li sa fejna fjena Adamu u Eva ma kellhom l-ebda tatu. Ġesu ġie biex jifdini biex jerġa' minni f'dik it-istil ta' ħajja biex nimxi fil-glorja tiegħu. U jekk jiena vera kollni kemm jien tiegħu, żgur Alla mhux ħajlek murim li ġismi b'tatus. Imma I love Jesus ta' għamilt. Naħseb itaxxaq bl-imħabba. Nalla li Alla jara l-qalb tagħna xuħut hawnhekk taf x'għamlu fil-kras għamlu kaboċċo. Għal dawk x'hekk xagħtu ħobbi Pitter hekk, penġieli Kristjani hekk kapoġġa. Ħalli kollhom naqa' stampa jifmu jaħasra. Come on. Come on. If this offends you, do you love God? And you're supposed to love me. I'm glad you do. And I'm glad you're offended. Jekk inta Kristu, int m'intix tiegħek. Daħħala fil-pedament u l-kuruturi kollha ta' moħħok. Int m'għandekx tiegħek. Issa l-min għamel it-tatus, God bless you. Għafhem. Ma jekk issa ta' Kristu tagħmel xi oħra. Nixtieq nitkellem fid-dettall ta' fuq dan is-suġġett. Għax ħafna mill-Kristjani ma jifhmux il-konnotazzjoni spiritwali li hemm wara tatus. Mur kellmu l dawk in-nies li huma fl-okkult, ħajdulhom x'jaħsbu fuq it-tatus. Holy Spirit, help me to stay online. Għax għam naħseb għamilċi għax għarpritki differenti l-lejla. Jisi meta tiġi dilka profetika fuq jak iġrili, nispiċċa sejjerek. Meta tkun ta' teaching tkun 1, 2, 3, 4. Imma meta tkun it's a prophetic anointing and God is speaking a direct word to the church at the moment. U inti marra kollox m'għandek bżonn sigħata biex titbiddel. Kalma waħda u tiġi trasformat. Il-fatt li tiġi hawnhekk u tuħu sija preaching inti dan qed ikollok super buffet. Mhux wħud minnkom waqaftu mal-ewwel żabbuġa. Ara għada brajna tal-mulej ħankompli fuq da. Praise and worship team, would you please come? Però nixtieq ngħid dan il-fatt għax xtaqt nasal għal fidi ta' Kristu. Jekk inti verament msejjaħ biex tkun ta' Kristu u hekk hu, u tixbaħ lil Kristu fuq din id-dinja u hekk hu, u titkellem bħal Kristu fuq din id-dinja u hekk hu, moħħkom hawn. L-ewwel ħaġa li tittifhem wara li inti iben, anka l-iben irid jgħix bil-fidi. Għax l-iben talla għalkemm il-Bibja tgħidlek bata fil-ġisem
u kellu jsofri ħafna fil-ġisem. Meta jiena ngħid le għad-dnub, il-ġisem meta jsofri. Il-Kristjan l-ewwel Pietru kapitlu 4, vers 2, ibati fil-ġisem. Imma fl-ispirtu aħna nirrenjaw u jekk jirrenja l-ispirtu il-ġisem ikollu jalaqħu. Allura Ġesu x'aħna xtejt? Għana mela jena naċċel. Mela jina u inti bħal Ġesu irridu noġbu l-Missir. U aħna nafu kif toġbu l-Missir għax impossibbli toġob l-Alla mingħajr fejdi. Mela jekk għan imxu bħal Kristu, jina u inti rridu noperaw fil-fejdi. U fil-fejdi taf kif ħana milkom minna naċċel għara kemm minni ngħid. Isimgħu għadi. Kif inkun naf jien naf li qed nimxi bil-fejdi? Kif taf inti li qed timxi bil-fejdi? Kif? Billi bħal Ġesu, anka fid-deżert Luqa kapitlu 4. Meta ġi x-xitan, ma qalux hu jżul minn nafsa xina Ġesu li bentalla l-ħaj. L-xitan kull darba ikkwatalu l-kelma tal-fejdi. Li xi wħud imsiken jikkritikaw. 10 Romani kapitlu 10 vers 8 tgħidlek li aħna nxandru l-kelma tal-fejdi. U fl-ewwel Korintin kapitlu 3 vers 17 istess tgħidlek. Tieni Korintin kapitlu 3 vers 14 istess tgħidlek. U 13. Tgħidlek rigward li aħna nxandru l-kelma tal-fejdi bħalma dawk ta' qabilna. U anke inkluż Kristu. Bil-qalb emnu u bil-fom tkellmu. Issa Ġesu kifex bil-fejdi. Il-kelma Alla u istorja ważaf qalbu. U kull ħaġa li ġi u faċċja dejjem ilba bil-kelma tal-fidi. Għalhekk jiena u inti meta inti għandek bżonn xi ħaġa toqgħodx tingħaj il-klieb jingħu. Dik hija paralleliżmu, Il-qattus jiena u inti wulied. Aqbad il-weda tal-Alla, dik l-istess Alla li jagħmel lill-ibnu u jekk inti f'ibnu għandek hija l-istess weda għali. U ożza immedita kun impregnated bija u releasja. U inti tibda tgħix bil-fejdi. Għax bħalma liben għaġob il-Alla bil-fejdi. Liben Gordon, liben il-bint, tittaġob l-Alla bil-fejdi. Ajmen naqwa. U jekk inti verament timxi bil-fidi tal-liben tal-Alla, li jekk tgħidlek Galatin kapitlu 2 vers 20, tgħidlek aħna taf li aħna ngħixu bil-fidi tal-liben tal-Alla. Hekk tgħid tal-kelma. Jien mhux iktar jiena kont imsallab ma' Ġesu Kristu u mhux iktar jien li ngħix imma sa Kristu huwa dak li jgħix ġo fija. U din il-ħajja li jiena ngħix f'din il-ġisem ngħixha bil-fidi tal-liben tal-Alla li ħabbni u tali ilu nnifsu għalija. Mela l-fidi tal-Alla topera fija, jiena qed ngħix bil-fidi tal-Alla. Jiena mhux qed ngħix bil-fidi tal-Evanġelist jew bil-fidi tal-Apostlu, jiena qed ngħix bil-fidi ta' Ġesu. Ta' Ġesu il-fidi tal-Alla topera fija. Amen. Mela hekk il-lew inti vera toġob il-Alla, kif naf li ngħix bil-fidi pastor? Number 1 dak kollu li smajt il-lejla ġej mill-kelma tal-Alla. Aqbad il-Bibja. U jaqafejt imma jew uff, jew batt. Aqbada emmina, imxi fuqa, għax ekku. U meta tagħmel hekk qed tgħix bil-fidi. U jekk timxi bil-fidi, telep id-demonju, telep il-mart, telep il-problemi, telep id-dinja, bħalma liben tal-Alla għamel. Halleluja. Ejja mbaxxu rasna. Grazzi tal-li stennejtu. Kemm ngħid ma' goodness gracious? Però isimgħuni. Ejja hawnhekk bil-ġuħ. Ejja bil-ġuħaw. Jekk ma jkollokx il-ġuħ ħaqqas tirċievi. Qed tisma' ma żomm xejn. Ejja bil-ġuħ. Jekk illum jagħtaw inti li pastor, jiena rrid nagħti ħajti lil Ġesu. U rrid nagħmel transfer milli ngħix għalija għal ngħix għalih. Milli ngħix x'naħseb jien, milli nibda ngħix fih. Jekk inti għadek qatt ma raft il-Ġesu fil-ħajja tiegħek bħala s-Sid u Salvatur tiegħek, il-lejla huwa l-waqt. Għamlu l-Ġesu l-lejla s-Sidek u s-Salvatur tiegħek.
Mux one or two, the only one. Għax inti msejħ biex tgħix bħalu. U xejn inqas, xejn inqas. Ġesu ddikjara bl-aktar mod ċarli għal l-missier iħobbok daqskemm ħab lilu. U Ġesu qal u ddikjara Alla jisimak daqskemm jisma' lilu. Ara xi privileġġi. Dawn huma frażijiet. Tista' taqsamhom frażi u kulhom waħda kuljum, għandek mill-inqas lifetime. Sa daw il-frażijiet jiena tajtek sija minnhom. Għaw xi ħadd lejla li passa jiena llum irid nibda ħajja ġdida mal-mulej holiday. Għaw xi ħadd holiday. Naħseb thank you Jesus. Min iktar jixtieq jagħti ħajtu l-Ġesu. Għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek Kristu. 1, 2, min iktar. Kulħadd iqum bil-wifqa. Ħanejdu talba flimkien, kulħadd jgħid it-talba warajja minn qalbek. Jekk inti jollejt idejk, jew suppost jollejt idejk, jgħid it-talba warajja minn qalbek. Alla għajnejk u għajda minn qalbek. Missier Qadis. Grazzi ta' Ġesu. Grazzi li inti tallimni u għat titrasformani bl-arfin u r-revelazzjoni tal-kelma qadisa tiegħek. Ġesu. Inti sejjaħ li biex inkun bħalek. Bil-grazzja tiegħek, bil-Ispiritu Santu li jaħdem fija, jiena niddikjara li jiena bħalek. Għatini l-ġuħulaċ u r-revelazzjoni, ħalli nkompli niġi trasformat dejjem nixbaħ lilek. Fejn inqastek mulej, aħfil id-nubieti. Fejn inqastek Ġesu, jiddispeċini. Aħsilni u qaddisni bid-dem prezzjuż tiegħek mulej. U imlini bl-Ispiritu Santu. Imlini bl-Ispiritu Santu. Anzi, fawwarni bil-preżenza tiegħek mulej. Ġesu, bħalma int fis-sema. Jien ukoll dak kollu li jint issa bħalek fuq din id-dinja. U ħankompli nikber f'din ir-realtà u f'din ir-revelazzjoni. Irċivi glorja, tifħir u onur. U fejn jiena ġejt istreċjat mulej il-lejla. Fejn jiena ġejt iċċalenġjat mulej. Grazzi. Għax jirrifletti li jien qed niġi mibdul u trasformat minn glorja għal glorja. Nagħti glorja da dak kollu li inta għamilt għalija u dak kollu li tagħmel fija. F'isem Ġesu Kristu Missier. Amen. Halleluja, tu ċabxi palilu l-mulej.